Mhux l-ewwel darba li waqtaw ma' mal-ħbieb jew familjari wieħed jara xi skart miexi mal-kurrent fl-ilma jew fuq xi bajja. Barra minn hekk kemm il-darba rajna jew smajna kif ħafna fkieren u ħlejjaq qegħdin friskju ta' estinzjoni minħabba r-rimi ta' skart bla doċċ. B'reazzjoni għal dan tliet qawwiema Maltin, Richard Zerafa, Neil Aġus u Gilbert Bartolo, ser jipparteċipaw f'attività bl-isem The Round Malta Swim. Huma madwar Malta b'distanza ta' madwar 70 km u li se toħdilhom madwar 24 siegħa. L-attività li se tibda nhar il-ġimgħa 20 ta' Lulju fis-6 ta' filgħaxija għandha lan li tqajjem aktar kuxjenza dwar il-problema tal-iskart fl-ibħra u l-bajjiet tagħna. Dakinhar ħajkun qed jorganizzaw ukoll clean-ups waqt li nkun qed nagħmlu aħna l-iswim. L-iswim ħatibda fis-6 ta' filgħaxija mir-Ramla Bay Resort u ħanduru clockwise ma' dawra kollha ta' Malta. Fil-fatt hekk kif fadal inqas minn ġimgħa għal din l-isfida xejn ħafifa, il-preparamenti min-naħa tal-qawwiema Maltin għaddejjin ġmielhom. Pikjajna sa 3 ġimgħat ilu konna wasalna sa 80 km fil-ġimgħa. Nitrenjaw individwalment jisu sa 3 sigħat kuljum mit-tlieta sal-ġimgħa u mbagħad fil-weekend niltaqgħu it-tlieta aħna u nagħmlu bej 6 u 7 sigħat is-sibt u l-ħadd. Sabiex wieħed ikun jista' jipparteċipa f'din l-attività, jista' sempliċement jiġbor 3 biċċiet skart magħmulin mill-plastik, jieħu ritratt tagħhom u jxerdu fuq il-midja soċjali bil-hashtag Wave of Change. Kemm jista' jkun jippruvaw dak li jkun mar il-baħar ma jħallix ħmiex warajh u jiġbor jsib xi biċċa żibel mhux tiegħu jaqbadha u jiġbor jarmija. L-awma ser tibda nhar il-ġimgħa 20 ta' Lulju fis-6 ta' filgħaxija u hekk kif mistennija toħdulhom 24 siegħa għandha tintemm is-sibt filgħaxija bil-punt ta' tluq u l-wasla tkun il-bajja tal-Ġnejna.